Issa l-familja tagħna hija kompluta. Hekk qalulna l-koppja Noel u Christopher Vella Gallia li laqgħuna f'darhom ftit tal-jiem wara li ġew lura mill-Portugal b'tifel ieħor li adottaw. B'hekk issa flimkien ma' Daniel li adottaw 3 snin ilu huma bdew irabbu wkoll lil Santiago. Huma spjegaw kif filwaqt li din id-darba l-pandemija tal-COVID-19 għamlet il-proċess tal-adozzjoni wieħed iżjed diffiċli, l-istess pandemija wkoll għenithom biex jintebbħu li l-familja tagħhom kienet għadha mhux kompluta u li għalhekk lil Daniel kellhom iġibulu ħuh sabiex jikber miegħu taħt l-istess saqaf u bil-gwida tagħhom bħala ġenituri. Waqt il-perjodu pereżempju tal-COVID, it-tifel kien ikun ħafna ħin id-dar bejn homeschooling, eċetera, anka ma' min jilab, etc. U ovvjament anka t-tifel dejjem kien isemmi li huwa kellu ħutu li kienu eventually ukoll adottati. U mbagħad iddiskutejna bejnietna minn il-homework tagħna aħna u ġenet dħalna mill-ġdid fil-proċess wara 3 snin. Noel u Christopher spjegawlna kif is-sitwazzjoni ta' Santiago kienet kemm xejn differenti minn ta' Daniel, hekk kif Santiago għad tal-ewwel 5 snin ta' ħajtu jgħix ma' familja oħra li kienet qed tiffosterjah. Stqarru kif din tagħmilha iżjed diffiċli biex it-tifel jidra jgħix ma' familja ġdida u għalhekk jistennew li l-ewwel jiem lura f'Malta ser ikunu ta' sfida akbar. Għaxu kien foster to adopt. Il-ġenituri li kien jgħix magħhom ġew il-familja ma setgħux irabu huma minħabba għax kienu kbar fl-età u ma xtaqux. Huma dejjem kienu just a fostering family. Il-bidu kienet ħafna diffiċli fis-sens għax isek ħadtu minn dil-familja u għalih biex u ma jafx kemm jistejjer tajjeb jew il-ħażin, allura jibda jibża x'se jiġri minnu. Noel u Christopher temmew jgħaddu appell lil kull min għandu ħajra sabiex isir ġenitur adottiv ta' tifel jew tifla. Stqarrew kif fil-waqt li kull ġenitur għandu jaħsibha sew qabel jagħmel dan il-pass, l-ebda persuna m'għandha tħalli l-orjentazzjoni sesswali tagħha twaqqaf milli timla tifel jew tifla bil-ferħ u bl-imħabba. Għana pala koppja tal-istess sess, koppja gay, x'inhi l-importanza? It's irrespective of your sexual orientation, jekk intix mara u raġel jew inkella ġiex nisa jew ġiex tirġiel jew anke single gay person jew single heterosexual person, inti l-importanti huwa li dik it-tifel jew tifla ħaddihom imħabba dar u kuntentizza u futur. Dik hija u sense of security fil-ħajja tagħhom biex jimxu iktar il qudiem.